Grazzi lil Vogue Dancers hemmhekk ukoll qabel dan il-features u pjaċir ukoll tara dik l-enerġija ta' tfal, enerġija ovvjament li grazzi wkoll l-artisti kollha li qed ikunu hawnhekk magħna fl-istudio biex jagħtu l-kontribut tagħhom. Ħdejn għandna lil Jessica Magro. Jessica, l-ewwel nixtieq ngħidlek personalment proset tal-kanzunetta. Thank you. L-anja tal-poplu, eżatt. Il-kanzunetta meta r-ramel jitħallat mas-silġ. Hija naħseb combination ta' fil-fatt nixtieq ngħidu wkoll il-proset il-Pamela tal-li kitbet il-mużika u li kiteb il-kliem, il-lirika. Ir-ramel jitħallat mas-silġ. Interessanti. Xi ħaġa x'tgħidilna fuq id-diska x'tfisser għalik? Hija titkellem fuq il-gwerra, titkellem fil-gwerra li jsiru f'ħafna pajjiżi differenti, kemm sħan kemm kisħin. U li mbagħad aħna qasbis nirrealizzaw xi kultant kemm hawn gwerer f'pajjiżi differenti u li ngħixu f'pajjiż tant tajjeb li ngħixu ħajja tant tajba li qasbis nindunaw x'ikun qed jiġri madwarna. Dak il-messaġġ ta' wara d-diska. X'tgħidilna fuq l-esperjenza inti għax jiena bħala kantant nkun irid insaqsija di. Kif kienet l-esperjenza l-ewwel nett? Din l-ewwel darba li ħadd sehem ġo festival? Ġo festival ġieli ħadd sehem fis-sens ġieli ħadd sehem fl-Indipendenza u festival soħra ma bħala l-anja tal-poplu tal-kbar l-ewwel darba għax qabel kont ħadd sehem fl-anja tal-poplu żgħażagħ fl-2005 u di darba kienet l-ewwel darba. U kif għexta? Il-moment fuq il-palk, kif xi tgħidli? Bħal esperjenza hija vera unika, vera atmosfera sabiħa, l-orkestra madwar kollox live. Dik irridu ngħidu. Vera sabiħ. Dik kien hemm kollox live. U għal min ma jafx għalina l-artisti kollok orkestra live id-doq miegħek hija waħda mill-isbaħ esperjenzi. Ħafna u l-atmosfera tant tkun unika hekk li hemm dawk in-nies kollha madwarek, dawk il-mużiċisti kollha li vera tu pjaċir. God bless you, awguri, x'taħseb ġez nisimgħuha? Ta' jien għandi kurzità kbira, u għandi kurzità x'meta jkollok song ukoll li jkollok messaġġ fiha. Naħseb nhar ma trid tidħol fiha u ġġalek tirrealizza kemm tkun ħanajtek lucky li qed tgħix fil-ħajja tranquilla. Jessica, fidejk, awguri. Grazzi, thank you. Jaslu l-kaxxi mimlija bil-kutri, bil-lolit skerati f'kartun, ikel f'ħasna li servi biex ġimgħa, ilma kiesa flok termos misħun. Fuq ir-ramel tissilet battalja, fuq is-silġ tfal jimxu ħafin, fejn l-irjus intlew balalja ħarqu, fejn il-qlub bidmuh jgħixu imresħin. Sanet l-imħabba, jekk ħarsitna jifojta bla tmiem, jekk fil-mera maħniex se nintebħu li wiċċi ħori ħares fis-snin, jekk il-balal mhux jinftu lil-qalbna, jekk in-nar mhux se jaħraq l-idejn, jekk qatt erja ma nkunu fil-kesħa, mhux se nifhmu id-bagħdija fl-għajnejn. Meta r-ramel jitħallat mas-silġ
Proset hemmhekk Jessica Magro, proset ukoll il-Pamela Bezzina tal-kompożitur kif ukoll il-Pol il-Lul tal-lirika. Hija kanzunetta li kif bdejt nismagħ hekk vera għajmit li kif jgħid il-Malti ġismi xew kellha messaġġ sabiħ. Immaġina bl-orkestra. Brava u grazzi Jessica, grazzi lit-tim. Jiena meta noħroġ